L-istudji lokali juru illi wieħed minn kull 3 tfal li jattendu l-iskola jistgħu jkunu involuti fil-bullying bħala vittmi jew bħala aggressuri. L-iżjed forum ta' bullying komuni jinkludi it-tajjir u l-esklużjoni minn gruppi ta' ħbieb. L-organizzazzjoni Celebrities for Kids ħabbret illi qed tniedi kampanja sabiex tiġi miġġielda din il-problema. Il-kantanta Ira Losko li ngħaqdet f'din l-inizjattiva kontra l-bullying tgħid li hemm bżonn iktar kuxjenza, speċjalment quddiem is-cyberbullying illi żviluppa fl-aħħar żminijiet. Fortunatament ukoll daħal l-internet fiha l-ħaġa u hija iktar faċli li inti toqgħod id-dar jekk inti l-aggressur tilbes maskla ma turix wiċċek u iktar tattakka dak li jkun. Il-chairperson ta' Celebrities for Kids, it-tabib Chris Fern qal li huwa importanti li qatt ma nwaħħlu fit-tfal għal bullying li jkunu qed jiffaċċjaw. Qal li jekk il-bullying isir fl-iskejjel, il-ġenituri għandhom ikellmu lill-għalliema imma ma jeħdux il-liġi bidejhom. Anka il-bullies stess għandhom ifittxu pariri professjonali. Il-messaġġ tiegħi huwa li ifittxu l-għajnuna, naf li hija diffiċli ħafna, inti meta tkun l-aggressur ġieli qasbis tkun taf li għandek bżonn l-għajnuna, huwa skop tiegħek biex teħles mir-rabja forsi li għandek id-dar. Il-messaġġ ukoll għall-vittmi. U l-messaġġ għal dawk li qed ikunu bullied illi iċemplu jew isibu l-għajnuna mal-familja